Hemm bżonn li Jason Micallef inaqqas mill-arroganza tiegħu. Sostna dan l-editur tal-Gazzetta Malta Today meta dedika editorjal sħiħ għad-delegat speċjali fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista u chairperson tal-Park Nazzjonali Jason Micallef. E kif fl-editorjal ingħad illi Micallef qed jittanta jiddeskrivi r-rapporti fuq ir-ramel ta' Taqali bħala attakk fuq il-Laburisti bħalu. Madankollu l-editur qal li fil-verità din mija xejn ħlif skuża stupida biex jiffumenta mibeda u rabja violenti fil-konfront tal-ġurnalisti li jwettqu x-xogħol tagħhom. Ingħad illi Micallef qed jaġixxi bħala tifel infisset illi jgħajjar lir-rivali politiċi tiegħu u lill-ġurnalisti li qed jinvestigawh. Madankollu bħala uffiċjal pubbliku għandu l-obbligu illi jkun trasparenti u kontabbli għall-azzjonijiet illi jieħu quddiem il-poplu illi jħallaslu l-paga. L-editur spjega li meta ftit tal-jimilu Micallef iddeċida li jkollu ħisifit fuq Facebook billi attakka l-ġurnalista ta' Newsbook Christine Mamo u lil huwa illi issa m'għadux ġurnalist imma jaħdem fl-uffiċċju tal-President ta' Malta għas sempliċi raġuni illi ħadmet servizz fuq ir-ramel tal-piknikerja f'Taqali, dan kien aġir illi għandu jinkwetana l-koll. Fir-realtà ta' Jason Micallef biss Mamo dimbet għaliex kienet taħdem propju ma' Net News. Bl-editur jinsisti illi fil-waqt li jista' jasal kwalunkwe konklużjoni li jrid Jason Micallef ċertament ma jistax jattakka u jagħmilha tabbuli ma' ġurnalista bilan li jiffumenta l-mibeda assoluta leha. L-editorjal jgħid illi għal darb'oħra Micallef għażel illi attakka personalment ġurnalist minflok jindirizza tħassib tan-nies minflok iwieġeb għad-domandi tal-ġurnalisti dwar il-fjask illi għamel f'Taqali. L-editur insista illi dan huwa aġir totalment inaċċettabbli illi ġej minn uffiċjal pubbliku u appella lill-Prim Ministru dawk kollha li jiġu fuqu sabiex jieħdu l-passi neċessarji għaliex din mhux kwistjoni ta' libertà tal-espressjoni imma kwistjoni ta' uffiċjal pubbliku li qed juża l-influenza tiegħu biex jintimida ġurnalist. Dan l-aġir ta' Micallef huwa sintomatiku miegħu. E kif aktar kmieni din is-sena attakka ġurnalista l-Malta Today b'missieru u saħansejtra għeddet illi jressaq il-qorti podcaster għax kritikatu fuq ir-ramel u żrar illi xerf Taqali fatt illi Micallef baqa' m'għamilx. Fl-2024 Micallef saħansitra attakka ġurnalista oħra ta' Newsbook billi ħadilha ritratti tal-iskrin tal-laptop tagħha u ma' min kienet tpaċpaċ fuq WhatsApp nies illi skontu kienu jappartienu għal babaw tal-establishment. L-editur sostna illi jekk Jason Micallef ma jiflaħx għall-pressjoni għandu jwarrab. U jekk dan jibqa' hemm mela l-Ministri Chris Bonnet, Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia għandhom ikeċċuh. Għaliex jekk dawn ma jeħdux il-passi neċessarji mela huma kompliċi mal-kampanja ta' Micallef. Kampanja deskritta mill-editur bħala waħda ta' arroganza, falliment u intimidazzjoni. L-editorjal jisħaq li dan l-aġir ta' falliment fejn tidħol kontabbilta hija waħda sintomatika ta' gvern illi ftit qiegħed jitlef il-kontroll tad-destin tiegħu. L-editur insista illi kollox qed jindika li dawn il-politiċi jinsabu maqbudin minn Micallef by the balls e kif qed jaġixxi b'impunità assoluta mingħajr ma jħabbel rasu xejn tal-konsekwenzi. Għalhekk, l-editur temm bil-insista illi l-arroganza ta' Micallef għandha tinqata' u hemm biss il-gvern ikun qed jidher illi jrid ineħħi mażra munqu.